nitlob ħafna, imma naf li tista' tagħmilha, imma xorta nkun rrid nitlob għax mhux ikun hemm xi balena jew xi ħaġa u jibla. Kollox jista' jiġri. Waħda mill-affarijiet li tiġri kull darba huwa qabel l-għawma jkun hemm xi storja ta' xi shark x'imkien. Ejja biex niċċajta nibatilha. U għadu għodix tajjeb, xejdulu, imma tkun at the back of your mind, jinnaf li tkun għad, jien ħan itkellem għali, għanku għetnom fil-bahar, anka tmiss xejdulu għaw, naqra għal-kam ma saqajja, nejtu xaw, għaseb ġiviri dak li sejz kull ma kuġirt nismaħu. Nar is-sibt li ġej Michelle Muscat se tipprova tagħmel l-itwal u l-itqal għawma li qatt tagħmlet s'issa, 14 kilometru man-naħa ta' fuq ta' Malta. Nkun hemm fuq id-dajsa noqgħod immur Mami, woo! Hekk, encouragement, you know. Ma jien ħankun ma' Daddy, id-dar. Narawha. L-ewwel darba kont fuq id-dajsa ma' mami, imma mbagħad rajta kull sena tawwal id-distanzi u bdejt ninkwieta. So naħseb li aħjar ma nibqax niġi għax nibda nitwerwer. Jilli niċċajta magħha u tgħid li din tgħidix u ħanejda ġifieri il-laqqaċċinku. Jien meta kont żgħir ma nafx hekk tiftakarx mendi, jien niftakar ħafna ċar lil Nikki Farrugia, meta kien qasam bejn Malta u Sqallija. Darba kienu għamlu gaġġa, kien ħajhom imbagħad il-gaġġa ma ħadmitx. Insomma, kienet storja, kienet drama interessanti. Jien biex niċċajt ngħidilha xi darba qasama bejn Malta u l-Sqallija. Mur lem hekk daħlilhom f'moħħhom. U l-idea li tkompli żid id-distanza kull sena x'ħad tibqa' sejrek 5 snin oħra ħadd ma sa Sqallija. Le. L-idea tagħna hu li xorta nagħmlu swimming challenge b'mod differenti. U x'jgħidulek Joseph x'jgħidlek qabel titlaq bħallum? Ma jħux pjaċir. Ma toġbux u din. Le laqas xejn. Daddy jibża ħafna. Jidilha x'qed tagħmilha din. Tgħidlu għax inħobb u tmur għall-karità. Ġifieri jinkweta d-Daddy imma x'qed tagħmilha. L-inkoraġġija ma mhijiex il-parti favorita tiegħi għax il-baħar zaqqu radba rasu ibsa. Jien minix xi kreatura tal-baħar, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar ninkwietax, inċidenti se jġrilek jisu kif naqbad ngħid. Fl-istess ħin li konna qed nintervistaw lil Prim Ministru f'Kastilja u l-itfal id-dar, Michelle Muscat kienet bejn sema u ilma, ftit il-bot mill-ponta ta' ċirkewwa, qed tipprepara biex taqbeż fil-baħar biex tagħmel l-aħħar prova tal-għawma qabel nhar is-sibt. U għavolja fl-eqqel ta' sajf, il-baħar fejn se taqbeż Michelle qed iwebbes rasu. Dalgħodu għam ir-riħ forza 5 hawn kurrenti qawwijin u t-tbassir tat-temp qed jurihom li nhar is-sibt se jkun qar. Il-prova tal-lum se tiddetermina kollox. Jekk Michelle ma jirnexxilix tagħmilha llum, hemm ċans kbir li s-sibt ma jirnexxilix tagħmilha lanqas. Dejjem imqalleb ikun. Dejjem għandha xi ħaġa kif tinżel bil-baħar jitqalleb il-baħar. U tiċċajta fuq hekk u tgħidli ara ħajqum ir-riħ għax dalgħodu għandna trial, ġifieri jew għandna l-għawma. U n-nies jaħsbu għax tkun ix-xemx xi kultant jien l-ewwel wieħed ikont naħseb ix-xemx b'nazzi imma l-kurrent mhux ix-xemx jagħmlu r-riħ, jagħmlu l-kurrent minn taħt li ma tkunx qed tara. Irrotti salib u ngħid li Ġesu għamel li l-mammi tagħmel il-għawma kollha, għamel li l-mammi tasal qawwija u sħiħa. Tfal, eżempju llum qabel ma telqu għax ħarġu ftit. Ikunu anzjużi qed tifhem, ġifieri ma please be careful. Hope to see you alive. Hekk qalulek? Hope to see you alive. Jinkwetaw ġifieri. Jinkwetaw, iva. Nkun inkwetata ħafna. Ma tafux kemm nkun inkwetata jiena. Imma issa protected issa għandha wiċċa covered kważi, kollha wiċċ, kollha l-glove xi drabi, kollha s-sut, kollha żarbun, tkun protected.
6 xhur ilu fl-eqqel tal-ksieħ ta' frar jinftemt ma' Michelle Muscat biex nagħmlilha intervista fil-karozza. U kienet qalt li ngħaddi għaliha l-istadium ta' Qali fejn hemm il-pixin. Għalfej qiegħda. Qed tilgħab il-futbol issa. Mhux qed tagħmel hawnhekk inti, mhux qed tilgħab il-futbol ta' Qali. Jiena nom kuljum. U tkun qed tipprepara l-lawma ġifieri. Prepara l-lawma. Li ġejja ta' Li ġejja, Ġifieri żgur, diġà ma tkun naqtaqax. bdejt. U kuljum, mill-bidu ta' sena sa l-aħħar. Ġifiri din mhijiex is-sigħat li n-nies jaraw li saret l-għawma. Din tieħu xhur ta' preparamenti. Egoistikament ngħid iġri tgħaddi, jew iġri ma tasalx fil-verità, imma mbagħad il-ġid li jsir minnha hija huwa kbir, ġifieri kulħadd din is-sena pereżempju feraħ bir-riżultati tal-Special Olympics. Il-verità hi mingħajr dil-lawma u l-fondi li joħorġu minn dil-lawma, iż-żgħażagħ ta' Special Olympics ma kienx jkollhom il-mezzi biex jmorru, biex jikkompetu, biex jitrejnjaw. Ġifieri, mbagħad hemm ir-riżultati huma sbeħ ħafna. Jiena naħseb ukoll Soleil vera proud fuq il-mami għax nafu li taħdem ħafna u wkoll tallimt jiena li naf kemm il-mami jisew tħobb lin-nies u tagħti ruħha lejhom. Isu baby ħor taħal marigold. Bdiet l-advocacy tagħha fuq il-mart rari, fil-fatt mhux għax il-mama tagħha qabdet marda rari, għax ikun hemm min ħafna min jaħseb isma' din għax il-mama tagħha kellha marda hekk allura raċċi tfisser u bdiet titkellem fuq dan l-affarijiet li kienet bil-maqlub. Bdiet titkellem dwar dan l-affarijiet qabel ma qabditha il-mama tagħha u kellha kondizzjoni rarissima. L-4:15, kważi 5 sigħat u nofs wara li qabżet il-baħar, Michelle Muscat jirnexxilha tgħum l-14 kilometru sħaħ. Tal-lum kienet ibsa u għaddiet b'wiċċ il-ġid, imma kienet biss prova. Michelle trid tistrieħ għax nhar is-sibt trid tagħmel lawma proprja quddiem kulħadd. Jiena li hija l-aqwa li nagħmilha. Ġifieri laqas nagħmel xi 10 sigħat ġol ilma ma jimpurtax. Xi tfisser din l-lawma għal Marigold Foundation? Din hija importanti għax ovvjament aħna dinja fundraiser għalina, il-fondi li jinġabru imorru kollha għal dawk l-NGOs li tant għandhom bżonn, il-fondi u li forsi huma ma jistgħux jagħmlu fundraising huma wkoll. U jiddependu mid-donazzjonijiet li jaqalgħu. U allura aħna u għal-pjaċir tagħna li dawn il-fondi ngħaddew lil dawn l-NGOs biex imbagħad isiru proġetti bihom. Mami, good luck għal kollox, nemmen fik u tista' tagħmilha. Good luck. Għas għandi dubju li ħat għamela, għas għandi dubju li minkejja li tgħid li kull sena li ħat kull l-aħħar waħda ħaderġa' tagħmilha s-sena d-dieħla, u għandi dubju tivvinta xi ħaġa oħra itwal u minkejja li qed li għat-tielet darba li l-aħħar daħal.